Anzjana ta' 94 sena sfortunatament tilfet ħajjita u għal-isfad vittma ta' żewġ tiklieb. L-inċident traġiku seħħ għal ħabta ta' tlieta ta' war nofsinhar fi triq Antonio Xortino fl-Imsida. Jidher li l-anzjana sfat attakkata minn żewġ tiklieb tar-razza Pitbull li kienu joqogħdu f'binja fuq ir-residenza tagħha. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalulna li l-klieb ikkaġunawla ġrieħi serji f'saqajja u f'wiċċha. L-anzjana kienet tgħix mal-familjari tagħha, iżda dak il-ħin li ġiet attakkata minn dawn il-klieb kienet tinsab waħedha. Kienu l-ġirien li semgħu lill-anzjana tgħajjed għall-għajnuna fejn ċemplu immedjatament lill-pulizija u sejħu għall-ambulanza. Hekk kif membri tal-pulizija u tim mediku daħlu fir-residenza tagħha, sfortunatament sabu lill-anzjana mejta. Ftit tal-ħin wara waslet ħers tal-pulizija li ħadet lill-vittma lejn il-kamra mortwarja fl-isptar Mater Dei. Min informazzjoni li għandu Net News jidher li n-neputi tal-anzjana qed jinżamm id-depow sabiex jiġi interrogat. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Charmaine Gallia. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.